Sebħu lill-Alla għax setani u għaddis, għannu lil-mulejġnu skolla għaxu tamħabba, ismu kbiru għawi, jizboħ ta' kull ħlejqa. Alla tana twajjeb li lunatu ima, sebħu lill-Alla għax setani u għaddis, għannu lil-mulejġnu skolla għaxu tamħabba. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom l-koll. Nżisħuti nixtieqilkom minn qalbi l-għodwa tajba. Illum l-14 ta' Mejju l-Knisja tagħmel il-festa ta' wieħed mill-Apostli, San Mattija, li kif tafu wara l-qawmien tal-Mulej Ġesu mill-imwiet wara t-tluħ tiegħu fis-sema, huma riedu jimlew il-post ta' Ġuda l-Iskarjota li kien ittradixxa lill-Mulej. U għalhekk tefgħu x-xorti u għażlu lil Mattija bħala wieħed li kien magħhom bħala xogħod tal-ħajja, il-passjoni, il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. U għalhekk ejjew nitolbu bl-interċessjoni ta' dan l-Apostlu Martri biex aħna wkoll fil-ħajja tagħna nkunu xogħod ta' Ġesu. Nkunu xogħod ta' Ġesu mhux għax rajnieh b'għajnejna, imma għaliex tant nemmnu fih li għalina ta' bilħaq isejjer iċ-ċentru tal-ħajja tagħna. Hekk nkunu xhieda ta' Ġesu fil-ħajja tagħna kull fejn inkunu. Nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà nitolbu maħfra lill-Mulej. Inti s-slim tagħna Mulej ħniena, inti l-ħarruf tagħna tal-għid, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja tagħna Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Infaħru lil Alla bil-qalb, eżisħuti fil-festa tal-lum billi ngħidu glorja l-Alla fil-għoli ta' smawiet u paċi fl-art lil-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier, inti li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Inti li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa' talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek għaddejs, inti waħdek Mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal ħutna il-mejtin kollha tal-familji Ċefaj u Magru. Nitolbu. U Alla, inta għażilt lil San Mattija u daħħaltu fil-għaqda tal-Apostli bit-talb tiegħu imliena bil-ferħ ta' mħabba u għodna mal-magħżulin tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitlobkom kjoġobkom nitfu l-mobiles ta' ħalli ma jkonniex minn ifixkilna x'ifixkilna waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-Quddies. Għal il-miktib tal-Atti tal-Apostli.
Dawk il-jiem Pietru qam f'nofs il-ġemma tal-aħwa li kienu b'kollox madwar 120 ruħ u qalilhom: Ħuti, jeħtieġ li sseħħ l-Iskrittura dak li l-Ispiritu Santu ħabbar f'hom David fuq Ġuda li kien il-mexxej ta' dawk li qabdu li Ġesu. Għax hu kien wieħed minna u kellu sehem f'dan il-ministeru tagħna. Hemm miktub fi ktieb tas-Salmi: issir ħerba id-dar tiegħu u ma jkun hemm ħadd min jagħmel fiha u ħadd ieħor jieħodlu xogħlu. Jeħtieġ għalhekk li jingħażel wieħed minn dawk li ssieħbu magħna tul iż-żmien kollha li l-Mulej Ġesu kien dieħel u ħireġ magħna. Ibda mill-Magħmudija ta' Ġwanni sa dakinhar li kien meħud minn magħna u jkun flimkien magħna xhud tal-qawmien tiegħu mill-imwiet. Imbagħad resqu tnejn, Ġuseppi imsejjaħ Barsaba li jgħidulu wkoll Ġustu u Mattija u talbu hekk: Mulej, int li tara fil-qalb ta' kulħadd, uri liema minn dawn it-tnejn li int għażilt biex jieħu post dan il-ministeru tal-apostolat li minnu telaq Ġuda biex imur fejn kien jistħoqlu. Imbagħad tefgħu ix-xorti li waqgħet fuq Mattija u dan issieħeb ma' 11 il-apostlu. Il-kelma tal-Mulej. Ir-roddu ħaj lill-Alla. Ngħidu flimkien: Allimna Mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Allimna Mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Jiena rrid nibqa' fija sal-aħħar, femni biex inħares il-liġi tiegħek u nagħmilha b'qalbi kollha. Allimni Mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Mexxini mill-mogħdija tal-kmandamenti tiegħek għax fiha insib il-għaxqa tiegħi. Iġbidli qalbi lejn il-preċetti tiegħek u mhux lejn ir-reba. Allimni Mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Tħallix il-għajnejja jħarsu lejn il-fruqa, għatini l-ħajja bil-kelma tiegħek. Żomm il-weda li għamilt mal-qaddej tiegħek li int għamilt ma' dawk li jibżgħu minnek. Għallimni Mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Warrab minni il-għajb li nibża minnu, għax tajbin huma digriti tiegħek. Ara kif jien imxenna għal preċetti tiegħek, fi ġustizzja tiegħek għatini l-ħajja. Għallimni Mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Tinżel fuq it-tjubitek Mulej u s-salvazzjoni tiegħek skont il-weda tiegħek. Imbagħad nagħti tweġiba lil min jajjarni għax jien nafda fil-kelma tiegħek. Għallimni Mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Min iħares il-kmandamenti u jallimhom lill-oħrajn dan kbir jissejjaħ fis-saltna ta' smawiet. Alleluja! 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 Il-Mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. Glorja lilek Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: kif ħabbni missieri, hekk ħabbejtkom jiena. Ibqgħu fil-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu
il-kmandamenti tiegħi intom tibqgħu f'imħabbti kif jiena ħarist il-kmandamenti tiegħi ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. Għedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi jkun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dan hu l-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxejn kif ħabbejtkom jien. Ħadd m'għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Intom ħbiebi, jekk tagħmlu dak li jiena nikkmandakom, ma nsejħilkomx aktar qaddejja għax il-qaddej ma jafx jagħmel sidu. Sejjaħtilkom ħbieb għaliex kull ma smajt mingħand missieri jiena għarraftulkom. Mhux intom għażiltu lili, imma jien għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Ħalli kull ma titolbu lil missier f'ismi huwa jagħtihulkom. Dan hu li qiegħed nikkmandakom li tħobbu lil xulxejn. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Naħseb il-koll kemm aħna smajna xi fisser testament u x'hekk. Testament huwa ħanejdu hekk ir-rieda ta' persuna li tkun għaddiet għal ħajja ta' dejjem meta jsejr ovvjament ma tkunx, imma li tkun qed turi x-xewqa ġeneralment xi sejr minn dak li jkollha personalment. Però hemm testament ukoll spiritwali ngħidulu. Testament spiritwali huwa xi ħaġa ħafna iżjed profonda. Ma jolqotx dak li hu materjali, imma jolqot iktar dak li huwa spiritwali, ismu miegħu. Wis isħut il-Vanġelu tal-lum nistgħu ngħidulu t-testament spiritwali ta' Ġesu. Huwa tant qawwi. Ma ninsewx li l-Evanġelista San Ġwan jagħtina bis-7 mirakli ta' Ġesu. Fil-bidu tal-Vanġelu tiegħu għandna dawn is-7 jidilhom sinjali li mhux biss jagħtina l-miraklu, ma jagħtina ħafna tagħlim profond miegħu. Il-miraklu huwa biex ngħidu hekk l-okkażjoni li bija jinqeda Ġesu biex jagħtina ikel spiritwali mill-iktar profond. Imbagħad tiġi l-aħħar ċena li San Ġwan ma jkellemniex fuq it-twaqqif tal-Ewkaristija di per se, u xi kieku kellemna fuq l-Ewkaristija fil-kapitlu 6, ma jagħtina l-ħasil tar-riġlejn. U wara dan jagħtina lista ta' diskorsi sbieħ ħafna. U dan huwa wieħed minnhom il-kapitlu 15 tal-Evanġelju skont San Ġwan, nisimgħu l-profondità tiegħu. Nispjega ftit. Kif ħabbni missieri, hekk ħabbejtkom jiena. Kieku tieqa' fuqha din iżżud ħafna drabi aħna naqraw. Imma ma jkunniex ċans nixtarru biżżejjed dak li nkunu nisimgħu. L-implikazzjoni ta' dak li qed jgħidilna Ġesu huma inkredibbli hawnhekk, mhix ċajta, b'dik l-istess imħabba li ħabbu l-missier u jħobb lilna. Xi ħaġa inkredibbli. Kieku nieqfu naħsbu fuq l-imħabba li bija jħobbna Ġesu. Ma nistgħux nifhmuha, tanti kbira, tanti infinitament ikbar mill-limiti kollha tagħna Ġesuti, li ma nistgħux nifhmuha. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi imbagħad qed jgħidilna. Minna dan ir-rigal tant kbir aħna nistgħu nirrifjutawh bil-libertà tagħna. U hija sfortuna li ħafna jirrifjutawh b'għajnejhom miftuħa, però ħafna iżjed ma jimpurtawhomx minnu. Il-bruda spiritwali jekk tfisser li Alla qed jagħtini dan l-ikbar rigal li huwa ibnu Ġesu. Ġesu qed iħobbni bl-istess imħabba li ħabbni l-missier u jien niġi naqgħu inqom. Kemm ikerra Ġesuti, kemm ikerra. Meta xi ħadd iħobbok b'imħabba tant kbira u inti qisek. U dan mhux biss in-nies li ma jiġux il-Knisja ta' anke aħna Ġesuti li nipprattikaw il-fidi tagħna. Tajjeb li nirriflettu l-imħabba t'Alla, l-imħabba ta' Ġesu lejja, kemm importanti f'ħajti. Kemm ta' bil-ħaq timli li moħħi u qalbi, kemm tagħmilni ferħan, għandha tkun l-ikbar raġuni, l-ikbar ħaġa li tagħmilna ferħana fil-ħajja tagħna. U x'hekk. U allura ejjew Ġesuti llum
Hekk nżommuha f'moħħna nirriflettu ta' kuljum fuqha. Din l-imħabba t'Alla lejna, l-imħabba ta' Ġesu lejna. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti qed jgħidilna. Kemm importanti dan, x'inhu dan il-kmandamenti tiegħi, x'inhuma dal-kmandamenti tiegħi li huma tant importanti li jekk aħna ma nħarsuhomx ma nistgħux nibqgħu fl-imħabba ta' Ġesu, x'inhuma? U qed jgħidilna mbagħad. Dan hu l-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxejn kif ħabbejtkom jien. Eżis ħutik niġu l-Knisja. Jiena kien kun saċerdot. Knamlu ħafna affarijiet sbieħ, u nagħmlu ħafna festi, u għandna ħafna knejjes sbieħ, u kofna ħafna affarijiet sbieħ, però mbagħad ma nħobbux il xulxejn. Kif ħabna l-mulej, aħna qegħdin nagħmlu teatrin. Aħna tlifna kollox, eżis ħuti ta'. Ħanerġa' ngħidha ta' x'tin tant hija importanti. Jekk inkunu insara minn għalina u niġu l-Knisja u nagħmlu ħafna affarijiet reliġjużi u forsi minn għalina nitolbu ħafna u nagħmlu ħafna knejjes sbieħ u nagħmlu ħafna festi. U ma jkollniex l-imħabba vera lejn xulxejn kif ħobbna l-mulej, aħna qegħdin nagħmlu teatrin u qegħdin nidħqu biss bina nfusna eżis ħuti. Qed jgħidilna l-mulej, mhux kliemi dan. Imbagħad ikompli ta' qabel jerġa' qedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi jkun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dan huwa t-testament ta' Ġesu eżis ħuti. Men jekk tabilħaq rridu jkollna l-ferħ fil-ħajja tagħna, is-sigriet tal-veru ferħ qed jirrevelawlna Ġesu li mħabba vera lejn xulxejn. Ejjew eżis ħuti, mela dan nżommuh f'moħħna. L-ewwel nett li mħabba kbira li bija jħobbna Ġesu għandha tkun ir-raġuni prinċipali tal-ferħ tagħna. L-imħabba kbira li bija jħobbna Ġesu. It-tieni, Ġesu qed jgħidilna li biex din l-imħabba nżommuha, biex jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi idhom tibqgħu f'imħabbti. Mela biex inżommuha din l-imħabba qed jgħidilna x'inhi l-kondizzjoni. Il-kmandament tiegħi huwa li tħobbu lil xulxejn kif ħabbejtkom jien. Jekk ma nħobbux il xulxejn ma nistgħux nibqgħu fl-imħabba ta' Ġesu. Għalhekk fuq hekk għad jiġġudikana eżis ħuti. Kont bil-ġuħu tmajtuni, kont bil-għaċċu sqejtuni, kont barrani u l-qajtuni, kont teru li bistuni u l-bqija. Kont bil-ġuħu ma tmajtunejx. Kont bil-għaċċ, hekk għad jiġġudikana. Dik l-iktar ħaġa importanti. Għaliex l-eżami ta' kemm ħabbejna lilu u l-eżami ta' kemm ħallejnieh iħobb lilna hija l-imħabba tagħna lejn xulxejn. Dan kollu knejxuh jagħtina l-ferħ veru. Għedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi jkun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ eżis ħuti. Kemm nixtieq li jiena u intkom dan nżommuh f'moħħna. Għax dan huwa l-Evanġelju fil-qosor eżis ħuti ta'. Dan jiġbor kollox fi ftit kliem. Dan jiġbor il-fidi tagħna kollha fi ftit kliem. Ejjew għalhekk nitolbuh bil-qalb il-mulej il-Ġesu. Ma ninsewx li l-lum tradizzjonalment ilu jiġifieri kienet issir il-festa tal-Absi li ġiet trasferita l ħadd ġej fl-opinjoni ma naqbilx magħha il ħaġa imma hekk ġara ġiet trasfer peress li ma beqgħetx festa pubblika, public holiday. Però llum tibda il-lejla jew hemm min jibdi għada, tibda n-novena tal-Ispiritu Santu. 9 tiem sħaħ li l-apostli stennew l-Ispiritu Santu. Min jagħmilha fl-għaxija aħjar jibdija llum biex imbagħad jispiċċa l-ġimgħa tal-ġimgħa d-dieħla u s-sibt ikollna l-velja tal-għid hawnhekk fil-pjazza quddiem il-Knisja li tiċċelebra n-żol tal-Ispiritu Santu fuq l-Apostli u fuq il-Knisja. Eżis ħuti. L-Ispiritu Santu li għadu jaħdem fil-Knisja. In-novena tal-Ispiritu Santu hija l-aqwa talba li nistgħu nagħmlu aħna għall-Knisja. U hekk għandha tkun bħala talba għall-Knisja, għalhekk inħeġġixkom fil-Knisja u fid-dar tagħkom biex nagħmlu talb speċjali lill-Ispiritu Santu, mod speċjali għall-Knisja mxerda mad-dinja kollha, għall-Papa mis-Sir tagħna l-Jun 14, għall-isqfijiet kollha tad-dinja l-isqfijiet tagħna, nitolbu għall-Isqof Charles xikluna bħalissa u nitolbu kollha l-Isqof tagħna Tawdex u xekk u l-isqfijiet kollha l-Isqof Galja Kurmi biex ikunu ta' bil-ħaq rajja skont il-qalb ta' Ġesu. Nitolbu għas-saċerdoti, għal-dusija tas saċerdoti, reliġjużi u missjonarji, kif għandna nagħmlu kull nhar ta' ħamis eżis ħuti.
isir ħafna paroli fuq il-qassisin, biċċa veru, biċċa le. Pero kemm nitolbu għas-saċerdoti, jeżisħuti, mhix ċajtata, mhix faċli l-ħajja tal-qassis, dak biss ngħidilkom. Qassis għandu bżonn ħafna talb, ħafna min jissapportjah. Biex iwettaq il-missjoni tant importanti li Alla fdalu fidejh. Qassis huwa bniedem bħal kulħadd u jista' jiżbalja u jiżbalja bħalma jiżbalja kulħadd. U fl-iżbalji tiegħu flok min jikkundannah jew jafġu iżjed l-isfel, iktar jeħtieġ min jitlob għalih u min jgħinu. Taħi, jeżisħuti. Nitolbu għal vokazzjonijiet, ma ninsewx li l-ġimgħa tal-ġimgħa d-dieħla, l-aħħar jum tan-novena tal-Ispirtu Santu f'Għawdex, ser ikunna l-ordinazzjoni ta' żewġ djakni bħala saċerdoti, nitolbu ħafna għalihom. U nitolbu kollha l-familji tagħna, għax il-familji tagħna huma l-futur. Ħan nitolbu għalhekk lill-Ispirtu Santu, l-Ispirtu tal-Alla, ta' bilħaq jinżel fina bil-qawwa tiegħu. U diġà fina fil-magħmu tiegħu fil-Griżma, ma xi drabi aħna nkunu warrabnieh. Nitolbuh hekk idawwalna, imexxina u jaħdem fina u permezz tagħna kif għamel fil-ħajja ta' San Mattija l-Apostlu. Umu bil-bieqfak jġobkom. Aħna nroddu ħar lill-Alla llum għaliex Oġbu jażel lil San Mattija biex ikun apostlu tiegħu flok Ġuda, nitolbuh iżommna f'imħabtu biex il-ferħ tagħna jasal fil-milja tiegħu. Ieqaf mal-Knisja tiegħek jew tkompli l-missjoni tal-apposti fid-dinja u tħabbar il-mewt tiegħek u x-xandar il-qawmien tiegħek waqt li tistenniek tiġi fil-glorja. Nitolbu. Għamel it-tagħlim tal-apostli tiegħek jasal sa tru fl-art kollha biex il-bnedmin kollha jaraw li inti d-dawl u s-salvazzjoni tagħhom. Nitolbu. Għażel minn fostna ħafna qlub ġenerużi biex tibathom fid-dinja kollha ħalli jxandruk f'ħuthom il-bnedmin l-oħra u bħall apostli jagħtu xhieda tiegħek quddiem id-dinja. Nitolbu. Sieħeb fil-glorja tas-sema mal-apposti tiegħek lil ħutna li għalihom qed noffru s-sagrifiċċju tal-quddiesa u lil ħutna mejtien li inti taf il-fidi tagħhom. Nitolbu. Atina li nħarsu dejjem il-kmandamenti tiegħek biex nibqgħu f'imħabtek u jkollna l-ferħ tiegħek fil-milja tiegħu. Nitolbu. Nitolbu għal ħutna l-anzjani, il-morda, l-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, dawk li jitolbuna nitolbu għalihom, iżisħuti dawk li għandhom bżonn tat-talb tagħna bħalissa, persuni li forsi għaddej minn xi mument mudlan fil-ħajja, persuni li jeħtieġu t-talb tagħna, iżisħuti. U nitolbu kif għedna l-qdusija tas-saċerdoti, tar-reliġjużi u tal-missjonarji, għal-vokazzjonijiet, għaż-żewġ djakni Samuel u Marlon li se jiġu ordnati saċerdoti, u nitolbu wkoll iżisħuti għall-familji tagħna. Fiskiet noffru t-talba tagħna lil Mulej. Mulej Ġesu Kristu, iben Alla l-ħaj. Intrid li San Mattija ikun wieħed mit-12 apostoli inti għażilt biex ikunu s-sisien tal-Knisja tiegħek. Bit-talb tiegħu wettaq il-Knisja tiegħek bil-qawwa tal-għoli ħalli tkun dejjem sinjal ta' salvazzjoni għal ġnus kollha tal-art, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u mbejt ikollna sen fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-diel jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana Mulej Alla tagħna li nħiedmu quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni Mulej mill-bżunti u dinub tiegħi nekkili.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti li bil-qima kollha il-Knisja tiegħek qiegħda tagħmillek fil-festa tal-Apostlu San Mattija u permezz tagħhom wettaqna fil-grazzja tiegħek bi Kristu sirna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nissu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier għaddejs. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Inti r-raj ta' dejjem ma tħallix weħida l-Knisja tiegħek imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jreġuha dawk stess li inti qed fuqha bħala rajja fisem ibnek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art nimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, int lajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn raj ħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun 14, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għal ħutna l-mejtejn tal-familji Ċefaj u Magro. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Alla u Om tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu San Mattija, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox
flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salvatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġri, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa l-glorja d-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi Bit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnhom. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Jien se nagħtikom kmandament ġdid li tħobbu l-Alla u li xulxin min daw jarfukom min dawk li intom tiegħi tħobbu l-aħwa kif ħabbejtkom jien waslet is-sija missier qaddis biex inti sebbaħ lill-liben tiegħek għax din il-ħajja li jarfu l-koll lilek biex daw li tajtni jgħixu l-koll miegħek missier qaddis ħarishom f'ismek. Dawn inti tajtni nitlob għalihom kif intbat lili hekk jien nibat lilkom għax jien ħabbejtkom kif ħabbejtni jien. Ħanajdulu grazzi bil-qalb l-mulej Eżis Ħutej
għal din l-Ewkaristija nqummu bil-wieqfa llum il-ħamis ngħidu talba speċjali li l-Ġesu li jinsab f'qalbna, ngħidulu bil-qalb ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsinni, passjoni ta' Kristu sabbarni, o Ġesu ħanin, ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninfiret minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek il-qani, biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem, ammen, nitolbu. Xerred dejjem u lej id-doni tas-sema fuq il-familja tiegħek u bit-talb tal-Apostlu San Mattija għamilna denji li nissieħbu fil-wirt tal-qaddisejn fis-saltna tad-dawl bi Kristu siedna. Ħanejdu talba tliet Ave Marijiet lill-Omna Marija u nafdawha f'idejja din l-Om tagħna tas-sema, nafdaw il-poplu Malti wawċi f'idejja f'dan iż-żmien, nitolbu biex ma jkunx hemm firdiet u ġlied bejnietna, li nirrispettaw l-opinjonijiet differenti li jista' jkun anke fuq livell politiku eżis ħutej, huwa mument importanti ħafna u għalhekk ejjew nżommu f'moħħna li jekk ikollna ħafna flus u nagħmlu ħafna proġetti ma nkunu miġġildejn qatt-tabla ħabel bejnietna ma nkunux ferħanejn ta' il-ferħ veru jinsab fir-rispett u l-imħabba ta' xulxin. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbih, issa u fis-sija Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbih, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbih, issa u fis-sija O Marija li tħallif id-dinja mingħajr teba, aqlanna l-grazzja noħorġu minna mingħajr tija. Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Għalek ja Sultana tas-sema Marija, int bista matana, int qawwa tar-ruħ, bil-grazzja mimlija, kull waqt insejħulek, bit-tama ngħidulek, fis-sija ta' dmuħ. Int l-għaxqa tas-sema, ix-xemx tal-ħolqien, int l-om ta' minħal, bik mimli kull żmien.